Ingħata bidu għall-akbar festival tal-kotba f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-Belt Valletta. L-edizzjoni ta' din is-sena qed titqis bħala l-akbar fira tal-ktieb li qatt saret sa issa, dan hekk kif għall-ewwel darba l-bejja tal-kotba huma mifruxa fuq żewġ sulari. F'dan il-festival ser ikun hemm iżjed minn 40 esebitur fost oħrajn bejja kummerċjali u kif ukoll esebituri bħall-Arkivji Nazzjonali u l-Bank Ċentrali. Iżda aktar dettalji tagħhom iċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri. Din is-sena l-ewwel darba ftaħna sala ġdida peress li l-festival il-konkurrenza tiegħu dejjem qed tikber. U dan juri kemm il-festival qed isir iktar popolari, din hija attività nazzjonali, attività li tiċċelebra d-dinja tal-kotba u aktar minn hekk hija wkoll ċelebrazzjoni tal-lingwa tagħna u tal-kultura tagħna. Dan l-interess fil-ktieb xorta jibqa' wieħed b'saħħtu minkejja li kull ma jmur id-dinja qed iddur għat-teknoloġija f'dak li għandu x'jaqsam ma' qari fosthom permezz tal-e-books. Madankollu xorta waħda żdiet is-self ta' kotba mill-libreriji b'20%. Għaw iktar nies jaqraw għaliex il-qari sar iktar aċċessibbli u fl-istess ħin il-kotba midbugħajn xorta baqgħu popolari ħafna. Kemm juri wkoll il-popolarità tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Għal dal-festival ħajkun hawn l-istent tal-Malta Libraries ukoll illi għandhom servizz ġdid tal-e-books illi sejjer tajjeb ħafna. Il-fira se tkun miftuħa l-pubbliku bejn l-4 filgħodu u l-ħadd filgħaxija, iżda apparti l-kotba ser ikun hemm ukoll show minn Dan u San.